ħankun qiegħda nitkellem ma' persuna li għal qalbi ħafna illi nintervista għal diversi snin, nista' ngħid li ħabiba tiegħi wkoll qed nirrelata dwar Marija Formosa minn ALS Malta. Marija għandha storja kbira għaliex Marija llum ilha snin kbar taħdem f'ALS Malta flimkien ma' żewġa Bjorn Formosa li kulħadd jaf imma minħabba s-sitwazzjoni ta' saħħet Bjorn Marija waqa' ħafna xogħol fuqha. Ma Bjorn għadu għaddej. Marija, grazzi. Jiena ħaġa tiskantawni li tibqgħu għaddejjin tagħmlu tant ġid imma qisha ħajjitkom titfajtu għatnej li intom fuq xkaffa biex tiddedikawha wara x'ġid qegħdin tagħmlu. Marija, ma nafx kif jirnexxielkom. Iwa, dik żgur vera, ħajjitna saret tista' tgħid prattikament biss dar Bjorn. Però biex jiflaħ kompli Bjorn, ma nistawx ma niflaħux aħna u xekk. Bjorn kontinwament jibqa' jaħdem, tiskanta kultant kif jirnexxielu, imma veru hekk hu, ġifieri jiena ngħixu ta' kuljum u bl-ikbar serjetà ġifieri nista' ngħid li ta' kuljum iqum, jirnexxielu jqum jagħmel ħinijiet fuq il-kompjuter u jikkontrolla u jkun jaf x'inhu għaddej. Dik jiena nammira wisq u nsellimlek Bjorn hekk qed tarana. Jiena dik taffaxxinani ħafna għaliex meta niġi l-maratoni naraħ kemm qed ibati fin-nifs, ibati f'kull sens ikun f'sodda ġifieri iktar ma jgħaddi żmien dejjem sfortunatament il-marda ttieħ ħafna u ġieħu ttieħ ħafna dbatija, però xorta moħħu jibqa' hemm iffukat u jkun jaf x'inhu għaddej. Jiena dik timmeraviljani ħafna Marija ta'. Dik il-kelma proprja vera persuna effukat. Ġifieri jiddedika kull enerġija li għandu għal din il-ħaġa. Beda b'ħafna iktar enerġija u kien diġà qed jitfaħħa koll hemmhekk. Allura issa iktar u iktar jgħid jekk fadalli 10% bettri, żgur ħaneħlija kollha hemmhekk għax hija xi ħaġa tista' tgħid ir-raġuni għaliex jgħixu. Il-missjoni tiegħu u xi ħaġa l-qalb ħafna. Ma kienet barka wkoll iltaqa' miegħek Marija, ġifieri veru jiena għandi ħafna fidi u ngħid il-mulej laqgħu miegħek għax mhux kull persuna kienet tkun żgur tiflaħ għal dan ix-xogħol. Ejja niġu għax-xogħol kbir li qegħdin tagħmlu. Marija, fiex wasalna fir-respite, naf li kien wieħed mill-aħħar proġetti tagħkom. Iwa, dan l-iktar proġett li l-aħħar wieħed insomma qegħdin fil-fażi li qed jinbena bħalissa dejjem bitħaffir, ix-xogħlijiet huma ħafna biex tibda xi ħaġa mill-bidu u x'hekk kien hemm binja li kellha titwaqqa u allura mbagħad ikun hemm ħafna iktar xogħlijiet. Da qed ngħidu ħażebbux stess. Ħażebbux stess, din tmiss eżatt ma' dar Bjorn li għandna diġà, ġifieri minn ġol bitħa ta' dar Bjorn li diġà għandna ħadkun tista' taċċessa il-ġnien u dar Bjorn Respite. U kif huma sejrin ix-xogħlijiet? Mhux ħażin hu, U meta hemm il-pjan li naf li ovvjament dejjem għaddejjin bil-ġbir, x'kien it-target tagħkom? Aħna xtaqna li fi żmien sena għalmejn tkun lesta l-binja biex imbagħad nibdew eventwalment nilqgħu n-nies fiha. Naf li minn mindu nfetħu żewġ djar Bjorn waħda ħall-qormi u l-oħra ħażebbuġ il-waiting list dejjem titwal. Ovvjament il-bżonnijiet huma kbar, intom il-mod kif għax jiena ġejt kemm il-darba mhux qed nitkellem mill-arja, tant tagħtu servizz ta' 5 stilel, jiġifieri qisek tħallġu lukanda, il-kmamar ġimiel kbir, kumdità per eċċellenza, servizz vera tajjeb. Allura ovvjament dak li jkun min iħobb il-qraba tiegħu ikun jixtieq li jiġu dar Bjorn. Kemm qed tikber id-domanda Marija, naf li Bjorn jinkwita ħafna għax kienu jkunu għalih jgħid iva lil kulħadd imma l-ispazju li hu. Ejja, sfortunatament nirċievu telefonati tista' tgħid kważi kuljum ta' xi ħadd li jkun irid jidħol ġo dar Bjorn u dak l-ikbar dispjaċir li jkollna għaliex ma nkunux nistgħu naqduhom mill-ewwel u x'hekk. L-ispazju huwa li hu ġifieri kmamar għandna 30 ġewwa ħażebbuġ u 13 resident ġewwa ħall-qormi. Ġifieri dik il-capacity li nistgħu nilqgħu bħalissa. Allura kun dispjaċir li ma nkunux nistgħu nilqgħuhom. Kif qed tajjeb inti nagħtu dak is-servizz mhux biqżies imma x'nemmnu li kull resident li jkollna ġo dar Bjorn ħaqqu dik it-tip ta' kura, ħaqqu dik it-tip ta' ħajja li jkun jista' jgħix b'dinjità. Allura nagħmlu mill-aħjar imma kif qed ngħidu bil-capacity li għandna.
U rridu nispjegaw ukoll li għalkemm bdiet BLS li huwa maħkum minna Bjorn, però fil-verità jiġu diversi nies li jispiċċaw li għandhom bżonn kura 24 sija kuljum, forsi nispjegaw ftit li mhux ALS biss intom taqdu, ġifieri hemm diversi tipi ta' sfidi ta' saħħa li intom fil-verità qed tilqgħu dawn in-nies li jkunu għaddejjin minnhom. Tu ħafna tipi ta' mart neuroloġiku ngħidulu aħna għaliex hekk huwa ġifieri hemm il-Huntington's, bħall-ALS, hemm il-Parkinson's, ikun hemm min ukoll forsi kellu heart attacks. Allura ma tistax tirrifjuta sakemm la darba nistgħu nagħtuh is-servizz li jixraqlu li jkun qiegħed ġewwa Darbjorn mhux hekk? Kemm ilek f'dan il-vjaġġ, Marja, ma nafx b'kollox kemm? 11-il sena. 11-il sena. X'tallimt f'dawn il-11-il sena, Marija, li inti letteralment tgħixha kulħin kollu? Hija. Minn Bjorn tallimt ħafna kemm importanti li tibqa' affukat, kemm meta temmen f'xi ħaġa titfa' l-enerġija tiegħek kollha kemm jista' jkun. U tagħmilha tallimt kemm trid imħabba u paċenzja fil-ħajja normali għaliex hekk hu kull ma tagħmel jekk tagħmlu b'imħabba u paċenzja jirnexxi. Naħseb jiena tallimt kemm wieħed mal-ieħor għandu jkun kind u nice kemm jista' jkun għaliex fil-ħajja ma tafx tiġi bżonn, ma tafx bniedem minn xi nkun għaddej. Jiġifieri aħna hekk tallimna sens ta' familja, ta' komunità, kemm hu sabiħ li qed ngħixu din il-ġerni flimkien fil-verità għaliex ħadd minnha ma kien qed jistenni, ħadd minnha ma ġaba fuq imma qegħdin ngħixuha flimkien għaliex hekk tinħass seħfef. U fil-verità dan nista' nikkonfermah għaliex meta niġi Darbjorn nara r-realtà li bniedem filli jkun b'saħħtu qed jiġu f'moħħi diversi nies li għandkom filli jkun b'saħħtu, filli tiġi marda, jinfirdu mal-familja, kollhom jispiċċaw f'kura ta' 24 sija kuljum, imma issa bieħu li f'Darbjorn imbagħad l-ewwel net m'hemmx dik il-limitazzjoni ta' meta jiġi xi ħadd iżurek. Il-post fejn qed tilqgħu mhux xi sptar, imma hija kamra sabiħa bħal dar li hija magħmra minn kollox. U hemm dik l-imħabba wkoll ta' komunità, dik rajta jiena, ġifieri rajta missejta u ħassejta li huma jgħinu l-xulxin. Il-pazjenti u l-familji jispiċċaw familja x'sodisfazzjon tagħtik din. Ħafna, ħafna, għaliex aħna kollha qegħdin fl-istess dajsa, anke aħna stess, u ġifieri nafu eżatt mill-xulxin kif minn xi nkunu għaddejjin, nafu d-diffikultà tal-ħaġa kemm jekk inti il-pazjent innifsu kemm jekk inti l-familjar u għax nistgħu nifhmu tajjeb lil xulxin. Il-proġetti li hemm naf li Bjorn ma jieqaf qatt, naf li tixtiequ tkabru hemm xi ċans li jkun hemm ma nafx ħanitfaħħad tielet dar jew diffiċli u x'hekk. Knowing Bjorn probabbli. Knowing Bjorn probabbli. Għax meta tngħidu għal waiting list bej wieħed u ieħor kemm għandkom nies li qegħdin jittamaw li jidħlu fid-djar Bjorn? Laqas nista' ngħidlek għax l-ammont il-ħin kollu qed ngħidlek veru. U aħna ma tkunx tista' twedhom meta eventwalment ħajjiġi il-post għalihom. Allura isek qed tistenna xi ħaġa li fil-verità ma nistax nwedilek. Imma b'xi mod ngħinuhom anke fid-djar tagħhom. Da xtaqt ukoll li tispjegali li intom ma teqfux biss f'Darbjorn bħala residenza, imma hemm servizzi oħra. X'inhu huma das-servizzi? Eżatt, dawk in-nies li jkunu għadhom qegħdin fid-djar tagħhom, kemm jekk tkun għażla tagħhom u kemm jekk għax m'għandniex post, intuhom is-servizz bħal ġifieri l-apparat kollu li jkollhom bżonn, jekk kien isodda, jekk kienu wheelchair, magna tan-nifs, computers, dak kollu li jiġu bżonn nibagħtu professjonisti minn tagħna jaraw x'inhuma l-bżonnijiet tagħhom u ngħinuhom b'dak il-mod. Ngħinuhom ukoll bil-counseling, ngħinuhom bil-physiotherapist, SLPs li jkollhom bżonn, ġifieri flok ikunu qegħdin magħna fid-dar imma jibqgħu fid-dar tagħhom u aħna nibagħtulhom is-servizz id-dar. U kemm għandkom nies li jaħdmu magħkom fil-preżent? Mhux ħażin għaliex aħna nqisu ikun hemm carer bejn kull tnejn, wieħed u nofs, daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna l-ħin kollu ġifieri bil-forsi rid ikollhom il xi ħadd għaddej 24/7 magħhom ikun hemm in-nursing staff ġo Darbjorn ħażabbuċ għandna il-kok ukoll u ġifieri hemm naqra mhux ħażin.
Ekku, jaqbżu l-50 jew? Jaqbżu l-50. Marija, nirringrazzjak qatt ma nixba nisimak titkellem għaliex ix-xogħol li tagħmlu huwa kbir. Nittama li b'din l-intervista nies jirrealizzaw il-ħidma kbira li qed tagħmlu f'Dar Bjorn fiż-żewġ tidjar tagħkom u anke ir-respite issa li forsi fi żmien sena kalla jrid ikun les grazzi lilek u lil Bjorn. U Bjorn jekk qed tara nselli ħafna liku jalla m'għandhomx ma narak. Grazzi li segwejtuna dik kienet Marija Formosa minn ALS Malta u Dar Bjorn. Grazzi lilkom li segwejtuna.